M'hemm l-ebda reżistenza, għandna impenn bħala gvern li l-mistoqsijiet li għandhom il-familja ta' Nicolette Girxi iridu jingħataw tweġiba għalihom. Sostna dan il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard f'intervent fuq RTK Radio meta mistoqsi rigward il-possibilità ta' resistenza mill-gvern biex tinfetaħ inkjesta pubblika. Il-Ministru Attard tkellem dwar l-aspett uman u stqar li f'dan il-mument ebda kliem ma jista' jsabbar jew jirrifletti d-batija li tkun għaddejja minnha l-familja tal-vittma. Il-Ministru saħaq li wara li ġie avviċinat mill-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-Ministru Byron Camilleri u l-Ministru Michael Falzon iltaqgħu u waslu l-messaġġ li kienu u għadhom fuq in-naħa tagħhom u li huma kienu se jagħmlu minn kollox biex jingħataw ir-risposti għal mistoqsijiet li jridu jiġu mwieġba min-naħa tagħhom. Il-Ministru Attard fakkar li hemm inkjesta maġisterjali, inkjesta oħra fih dan il-Korp tal-Pulizija mmexxija mill-Imħallef Valencia u oħra maħtura mill-Ministru Falzon li qed titmexxa mill-Imħallef Florence Quintano biex jinvestiga fatturi u ċirkostanzi marbuta mal-każ u saħansitra stiednu lill-familja biex jagħmlu sottomissjonijiet tagħhom fuq aspetti li jaħsbu li għandhom jiġu mistħarġa. Hawnhekk filwaqt li saħaq li jirrispetta lill-midja u li jpoġġi għad-dispożizzjoni tagħha tenna rispett lejn il-konfidenzjalità b'rispett lejn il-vittma rabata u anke b'rispett lejn il-professjonisti li b'xi mod jew ieħor huma involuti f'dan il-proċess. Il-Ministru Attard temm jgħid li l-Gvern iltaqa' mal-familja u ma waqafx hemm hekk kif fil-jiem li ġejjin. Il-Gvern ser ikun qed ikompli b'dawn id-diskussjonijiet fejn il-Prim Ministru Robert Abela diġà tenna li ser ikun qed jiltaqa' magħhom personalment.